Membri tas-CPD għattaw sija twal f'ġirja kontra l-ħin sabiex jikkontrollaw in-nar li żviluppa fil-Marsa bil-pumpiri jużaw xejn anqas minn 150,000 litru ta' ilma biex few in-nar blużu ta' 10 vetturi. Fortunatament ħadd ma weġġa f'dawn in-nirien, filmati miġbura mill-Krutana juru l-nar beda minn żona fejn kien hemm bosta katusi tal-plastik maħżuna kif ukoll tajers. Dan il-post jinsab tefa ta' ġebla bot mit-trek tal-atletika u mill-korsa ta' żwiemel. Mal-liġi rapportat dan in-nar waslu mal-20 membru tal-Protezzjoni Ċivili, Pulizija, membri tal-Forzi Armati ta' Malta, uffiċjali ta' Transport Malta, kif ukoll ambulanzi li jassistew lil membri tas-CPD. Id-daħna sewda se tidher minn diversi lokalitajiet madwar il-pajjiż bid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili wissa lin-nies biex jevitaw iż-żona. Aktar tard il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma konfermati li kuntrattur tagħha kienet iwettaq xi xogħol fin-netwerk ta' drenaġġ. Intqal li n-nar ered diversi pajpijiet ta' drenaġġ tal-PVC li kienu se jitpoġġew fit-trinek bħala parti minn dan il-proġett. Sa issa għadu mhux magħruf xi kkawża dawn in-nirien illi ħadu 5 sigħat sabiex intfew. Il-Pulizija tmexxi investigazzjoni bl-għajnuna tal-Korporazzjoni tal-Ilma u l-kuntrattur li kien involut fix-xogħlijiet ta' drenaġġ li għaddejjin f'dawn l-akwati.